Kollox jindika li wara li ġew żvelati ċ-chats bejn Jorgen Fenech u d-deputat Laburista Rozjen Cutajar, id-deputati Laburisti ġew ordnati jirrepetu l-istess risposta li għandhom fiduċja assoluta fuq id-deċiżjoni li ħal Prim Ministru. Fiċ-chats li ġew pubblikati mill-blog ta' Marka Milleri ħareġ b'mod ċar li Rozjen Cutajar aċċettat rigali mant in-negozjant Jorgen Fenech. Barra minn hekk hija ftaħret li lesta titħanżer bil-konsulenzi għaliex fil-gvern kulħadd qed jitħanżer. Affaċċjat dan kollu l-Prim Ministru Robert Abela ilu ġimgħa sħiħa jiddefendi lil Rozjen Cutajar tant li sal-lum għada membru parlamentari. Min-naħa tiegħu is-segretarju parlamentari Kita Zoppardi wara li prova jaħrab mill-mistoqsijiet ta' Net News għalinna biss li m'għandu xejn xi jżid ma' dak li qal il-Prim Ministru fil-waqt li prova jbiddel is-suġġett fir-risposti tiegħu. Inti komdu li Rozjen Cutajar għadha deputat Laburista wara dak kollu li ġara fl-aħħar jiem. Naf li l-Prim Ministru tkellem fuqha, però x'inhi l-opinjoni tiegħek? M'għandix inżid xejn iktar ma li qal il-Prim Ministru fil-fatt. Fil-fatt ħsibtek ħadd tistaqsini fuq it-tema tal-konferenza tal-lum li kienet titratta ir-riċerka f'qasam tant importanti li huwa s-saħħa. Jiġifieri m'għandekx opinjoni fuq dak kollu li ġara inti taqbel mal-Prim Ministru? Qed ngħidlek li għadu kif kellna konferenza dwar ir-riċerka fil-qasam tas-saħħa. Il-bniedem m'għandu xejn eżes minn saħħtu. Ma di għamlet allegazzjoni serja li kulħadd jitħanżer, ġifieri ta' madwarek possibilment ħanżru. M'għandek xejn xi tgħid dwar dak komdu li għad hemmhekk. M'għandi xejn nżid iktar minn dak li qal diġà l-Prim Ministru. Ġifieri inti bla opinjoni dwar dan. Minn hawnhekk skużani. Barra minn hekk meta mistoqsija aktar minn darba jekk hux komdu li Rozjen Cutajar ma tkeċċiġ mill-pożizzjoni tagħha, irrepeta li hu għandu fiduċja assoluta fil-Prim Ministru. Ġifieri inti għandek fiduċja fl-aġir tal-Prim Ministru li ma tkeċċiġ. Għandi fiduċja assoluta fil-Prim Ministru. Kif rajna din il-ġimgħa mhux id-deputati kollha tal-Grupp Parlamentari Laburista jħossuhom komdi b'din is-sitwazzjoni, partikolarment il-Ministru tal-Finanzi illi der verament skomdu meta staqsejnieh fuq dan is-suġġett, membri oħra tal-Gvern jevutaw kompletament li jmissu ma' din it-tema.